Se nkunu qed ngħixu u naħdmu f'realtà ġdida. Hekk sostniet l-Assoċjazzjoni tal-Professjonisti f'laqgħa li kellhom mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt din il-laqgħa fuq pjattaforma online l-MFPA li tirrappreżenta 17 organizzazzjoni ta' madwar 10,000 professjonist u li din is-sena tiċċelebra l-50 anniversarju tagħha kienu diskussi l-effetti tal-pandemija fuq dawn il-professjonisti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sema l-ħsibijiet tal-professjonisti rigward dak li qed jaffaċċjaw bħalissa, inkluż il-problemi finanzjarji tagħhom. Adrian Delija sema l-mod ta' kif il-professjonisti qed jippjanaw li jaffaċċjaw dik li tista' tkun realtà ġdida fix-xogħol tal-professjonisti. L-MFPA stqarru li għamlu żewġ surveys li minnhom ħareġ li kien hemm numru ta' professjonisti li kellhom jifqu jaħdmu għal rashom. Din l-assoċjazzjoni li 50% tal-membri tagħha huma professjonisti fil-qasam tas-saħħa qalet li qed tħares lejn realtà ġdida wara li tgħaddi l-pandemija għaliex dan kollu laqathom bħal sajjetta fil-bnazzi u ma jistgħux jippjanaw għat-tul. F'wieħed mis-surveys li sar fl-aħħar ġimagħtejn ta' Marzu ħareġ li kienu 97% l-professjonisti self-employed li ġarbu telf finanzjarju b'aktar minn 70% ta' dawk li jaħdmu għal rashom jirrapportaw telf ta' aktar minn 50% mid-dħul normali tagħhom. Adrian Delija min-naħa tiegħu tkellem dwar it-teleworking u x'konsiderazzjonijiet qed jittieħdu dwar dan mhux biss issa imma wara li tgħaddi l-imxija tal-coronavirus. L-MFPA fil-fatt saħqet li mill-aħħar stħarriġ irriżulta li kien hemm maġġoranza mill-professjonisti li wara li tgħaddi s-sitwazzjoni xorta jikkonsidraw li jibqgħu jaħdmu mid-dar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li jieħu pjaċir jisma' li hawn ħafna li jridu jkomplu jaħdmu mid-dar għaliex dan jista' joffri vantaġġi. Jakkumpanjaw lil Adrian Delija waqt din il-laqgħa kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius kif ukoll il-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ekonomija Claudio Grech.